Robert Tabela qed jibqa' fuq in-naħa tal-kbir u tal-kriminali u ta' dawk li jkomplu jitħanżru u mhux fuq in-naħa tal-poplu Maltin. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-iżviluppi politiċi li seħħu f'pajjiżna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Għax Robert Tabela jibqa' fuq in-naħa tal-kbir, f'dal każ jibqa' fuq in-naħa tal-barranin li ġew biex jisirquna u issa għax tilfu l-isparijiet ħarbu. Robert Tabela li jibqa' fuq in-naħa tal-kriminali u tal-korrotti u ta' dawk illi jkomplu jitħanżru bħalu u mhux fuq in-naħa tiegħek, fuq in-naħa tal-poplu Malti u Awċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern huwa mmexxi mill-kriminali u mill-ħallelin, persuni li ħatfu s-setturi tas-saħħa, l-ġustizzja, l-ambjent u l-ekonomija. U f'dan kollu, kummissarju tal-Pulizija ma jidirx, l-Avukat Ġenerali ma semmix leħena ma tagħmel xejn. Robert Tabela jibqa' hemm jistembaħ biss meta m'għandux għażla. Bernard Grech fakkar kif xarilu l-qorti ħadet deċiżjoni ċara kontra Robert Tabela u sħabu, kontra rida tas-sidin ta' Stewart u Vitals u kontra dawk li konfoffaw minn wara dar il-poplu biex jingħataw dawn il-kuntratti, konfoffa biex jibqgħu iberbqu l-miljuni. Prim Ministru illi mhux qiegħed fuq in-naħa tal-poplu Malti fl-isptarijiet, fis-saħħa, li mhux qiegħed fuq in-naħa tal-poplu Malti fl-ambjent, mhux qiegħed fuq in-naħa tal-poplu Malti fil-ġustizzja, mhux qiegħed fuq in-naħa tal-poplu Malti fl-ekonomija. Bernard Grech saħaq li l-poplu jaf li f'Għawdex m'hemmx sptar ġdid, jaf li l-isptar San Luqa għadu mitluq u abbandonat u jaf li fl-isptar Mater Dei ma baqax insir l-investiment u għal dan kollu qed ibagħat il-poplu. Il-poplu jaf li Robert Tabela u sħabu huma biss faċċata. Li Robert Tabela u sħabu paroli si, fatti no. Ara fejn jidħol korruzzjoni, fejn jidħol it-tixħim, fejn jidħol it-teħid tal-mijiet tal-eluf u anke miljuni mill-flus tal-poplu Malti, hemmhekk iva. Hemmhekk jiġu l-ewwel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista mir-referenza wkoll għad-dawmin li hemm fiqrati fejn numru ta' kawżi qed idumu snin sabiex jinstemaw. Iwaħħlu fl-imħalfin, iwaħħlu fil-ħaddiema. Għax dawn jiżbaljaw huma u jwaħħlu fik. Bernard Grech semma wkoll kif il-Gvern wiegħed li se jagħti aktar spazji pubbliċi iżda mbagħad spiċċa reġa' ħart minn ħalq il-poplu. Qegħdin jinnegozjaw minn wara dar il-poplu biex again xi ħadd kbir, xi ħadd viċin tagħhom, xi ħadd minn wara dar il-poplu jew xi wħud jinnegozja l-art tal-poplu biex jagħmlu l-miljuni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern rema l-prinċipji soċjalisti kollha u spiċċa gvern fejk.